Jiddispjaċina naraw stqarrijiet mill-gvern li tefgħu dawl li kraħ fuq ir-responsabbiltajiet tas-settur privat e kif dawn poġġew f'dawl ħażin lil din il-professjoni. Dan qalitu l-Assoċjazzjoni tal-Veterinarji ta' Malta fi stqarrija b'reazzjoni għall-istqarrija li fiha il-Ministeru tas-Sajd u l-Agrikoltura u l-Ħarsien tal-Annimali ikkundanna lill-veterinarji u qal li l-kliniċi qegħdin ripetutament jonqsu lill-pazjenti u l-istidin tagħhom. Il-veterinarji spjegaw li huma jipprovdu servizz kontinwu li jmur lil mill-ħinijiet regolari. Madankollu innutaw ukoll li mingħajr ħin ta' mistrieħ mhux possibbli li joffru servizz professjonali. Fuq kollox il-veterinarji tennew it-talba tal-pubbliku biex jerġa' jinfetaħ l-isptar tal-annimali li jibqa' essenzjali biex jissalvagwardja l-ħarsin xieraq tal-annimali. Dan kif isptar biss jista' jiżgura għajnuna essenzjali lill-veterinarji. Jissalvagwardja standard solin u jagħmel ċert li emerġenzi komplessi u trattamenti speċjalizzati jkunu jistgħu jingħataw bl-ogħla livell possibbli. Din is-saga kollha bdiet wara l-kelba ta' sentejn spiċċat mietet e kif ma sabitx servizz ta' veterinarju fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Riżultat ta' dan il-kelba tagħha ta' sentejn spiċċat mietet. Tajjeb li wieħed ifakkar li dan is-servizz ta' veterinarju ta' 24 siegħa kien servizz li ftaħar ħafna bih dan il-gvern biex nestim il-fatt li l-isptar tal-annimali f'Taqali ilu iktar minn sentejn magħluq. U fid-dawn ta' dan kollu, il-gvern minflok ħa responsabbiltà għal dan in-nuqqas ħareġ jikkundanna lill-veterinarji.